هاوي هامilton وليزا فيلا huma tnejn mill-bosta studenti li se jieħdu sehem fil-musical Oliver Jr. Howie ta' 11-il sena se jinterpreta l-parti ta' Oliver, waqt li Eliza ta' 14-il sena se tagħmel il-parti ta' Nancy. I feel very confident about it and very excited for the musical. ħassejtni pa' kif jiddu bl-Ingliż Over the Moon u ħassejtni jisni nista' nagħmel għall-parti u vertatni ta' confidence boost mal-li ġibta għax dejjem ħdimt għalija u nistudja kuljum l-script u l-diski u kollox. Qed jiddirigi dan il-musical Jamie Camilleri illi qal jiġi mejjun minn diversi għalliema fosthom ta' sfin tal-arti u tal-mużika flimkien ma' għalliem oħrajn li jagħmlu supervizjoni ma' tfal. X'inti tibda tarahom fir-rehearsal state dan min qed jiġda talent, ġifieri hemm talent maħbi ħasra f'Għawdex u iktar ma jsiru dan l-affarijiet, iktar ma nippruvaw nagħmlu aħna bħala kulleġ dawn l-affarijiet, naħseb li lilhom se tihom push kbir u ser iddaħħolhom iktar fix-xena tal-arti. Il-prinċipal tal-kulleġġ ta' Għawdex, Sean Zammit, qal li l-iskop ta' musicals bħal dan huwa li mhux biss jitraw hemm sens ta' kultura u jissaħħu suġġetti bħal huma l-arti, il-mużika, d-drama u s-sfin, imma wkoll jiġu amalgamati ma' suġġetti oħrajn bħal huma l-Ingliż, il-Malti u l-istorja, b'temi li joħorġu direttament mill-musical innifsu. Kulleġġ ta' Għawdex qiegħed jolqot il-miri li huma stabiliti kemm fl-Istrateġija Nazzjonali tal-Edukazzjoni għall-2030 kif ukoll l-Istrateġija ta' Għawdex li t-tnejn li huma qegħdin jitkellmu li għandna nħaddnu u nrawmu fit-tfal imħabba lejn l-arti, lejn il-mużika, lejn il-kultura, lejn id-danza minn età żgħira. Il-musical se jittella fl-14 u s-16 ta' Marzu fl-Oratorju Don Bosco.